Il-ġenerożità tal-poplu Malti tista' tkompli tissaħħaħ hekk kif ir-relazzjoni bejn il-Malta Community Chest Fund u l-Maltin tista' tkompli tikber permezz ta' app li tnediet mill-mita. Din l-app issa se tagħmilha iktar faċli biex ma titlifx attività b'riżq dan il-fond, hekk kif issa tista' ddaħħal l-attivitajiet kollha awtomatikament fil-kalendarju tal-mowbile tiegħek. L-app se tagħmilha possibbli wkoll li tara l-istatut u l-viżjoni tal-Malta Community Chest Fund filwaqt li min irid jgħin iżjed se jkun jista' jissieħeb bħala volunteer ukoll mill-mowbile tiegħu. Is-Senior Solutions Architect Wayne Zammit saħaq li dan il-proġett ma kienx ikun possibbli kieku ma kinux lat ta' ħaddiema tal-mita li ħadmu u tellgħu f'qasir żmien. Kellna nies involuti kemm fuq l-application infisha bħala front-end fuq il-mobile app infisha, kif ukoll fuq is-sistema li hemm fuq wara biex in-nies tal-Community Chest Fund jibdew itellgħu l-aħbarijiet, l-events, eċetera, eċetera, l-kontenut bażikament tal-mobile app. Il-kap tal-faċilitajiet tal-mita Wayne Valentine żvela wkoll ix-xogħol li sar biex inħadmet struttura komplessa li tassigura li d-donazzjonijiet fl-istrina jidħlu b'mod sistematiku, fejn il-fuq minn 90 ħaddiem se jkunu qed jaħdmu volontarjament biex jirċievu t-telefonati tal-istrina filwaqt li se ssir kollaborazzjoni mal-ICAPS biex jgħinu fil-ġbir tad-donazzjonijiet mid-djar. B'hekk dejjem qed issir iktar faċli biex il-Malti jgħin lil ħutu Maltin oħra u f'dan iż-żmien ta' festi jagħti rigal bid-donazzjoni ġeneruża tiegħu.